Konferma oħra li ftit tal-jiem qabel tibda s-sena skolastika ġdida baqa' in-nuqqas tal-għaliema. Il-Fakultà tal-Edukazzjoni sostniet li hawn kriżi ta' nuqqas tal-għaliema u li l-awtoritajiet għandhom jagħmlu inizjattivi fuq bażi long term biex tissolva din il-problema. Il-Fakultà qalet dan permezz ta' stqarrija fejn fiha tenniet li dawk li qed jistudjaw għall-għaliema għandhom ikollhom allokati aktar flus bħala forma ta' stipendju u kif ukoll għandha ssir ħidma nazzjonali biex l-għaliema u dawk li jaħdmu fis-settur edukattiv ikollhom salarji ferm aħjar. Sar appell ukoll biex il-professjoni tal-għaliema tiġi apprezzata u mħarsa għax wara kollox il-vokazzjoni tal-għaliem tħares u trawwem il-ġenerazzjonijiet futuri. Fl-aħħar jiem Evarist Bartolo, l-Ministru tal-Edukazzjoni, wettaq U-turn fejn l-ewwel sostna li m'hawnx nuqqas tal-għaliema iżda fanqas minn 3 ijiem wara qal li issa se jkollu jdur fuq l-għaliema barranin. Sa fejn naf jien m'għandniex nuqqasijiet. Evarist Bartolo kien ikkonferma li għaddejjin taħdidiet biex jiġu impjegati għalliema barranin dan minħabba nuqqas kbir ta' għalliema li ilu jippersisti f'pajjiżna għal dawn l-aħħar snin. L-MUT ilha xhur sħaħ tinsisti li fl-iskejjel hemm nuqqas kbir u inkwetanti ta' għalliema u LSIs. Dan hekk kif ftit ġranet oħra tibda s-sena skolastika ġdida li magħha bla dubju iġġib sfidi kbar fuq l-għalliema. Il-Union tal-għalliema tinsisti li biex tibda tiġi indirizzata l-problema jeħtieġ li jiġu mwettqa ħafna proposti li għamlet istess li bħalissa hemm diskussjoni dwarhom li jinkludu fost l-oħrajn bidla fil-korsijiet, titjib kontinwu fil-kondizzjonijiet tax-xogħol, inkluż l-aspetti finanzjarji, inċentivi fl-ingaġġ u miżuri ta' protezzjoni fost l-oħrajn.